Id-deputat Franco De Bono jakkuża lill-Prim Ministru Laurence Gonzi li fl-aħħar 5 snin ħela l-ħin tiegħu medi fil-kontroversji interni li qalgħu il-Ministri tiegħu. Il-Prim Ministru fejn? Il-Prim Ministru fejn? Jaħli l-ħin fil-kontroversji li qalgħu l-Ministri. Il-Prim Ministru kien mitlub fl-inkwit intern li qalgħu l-Ministri, li qalgħu Austin Gatt, li qalgħu Tonio Fenek, dak hu l-inkwit intern. Ta' fejn kien il-Prim Ministru miedi bil-battalja qalila li kien hemm tal-Viċi Kap. Ammetti Simon Busuttil stess. Għalhekk mifrut il-partit u jekk ikun hemm il-firda u jaqalawlek ir-razza u r-radika, tajjeb di ma solvi f'ġimagħtej jew f'xarej. Il-Partit Nazzjonalista llum partit mifrut wara dak li ħareġ mill-elezzjoni tal-Viċi Kap. Bl-istil ta' tmexxija tiegħu Laurence Gonzi tellef il-kredenzjali tal-ġustizzja li kien jiftaħar bihom il-Partit Nazzjonalista. Dr. Gonzi tellef il-kredenzjali tal-ġustizzja lill partit Nazzjonalista. Dr. Gonzi għamlek jgħid l-istess mantra, l-istess diska, xogħol, edukazzjoni u saħħa. Meta fis-saħħa nafu x'kienet is-sitwazzjoni, tajjeb u Dr. Gonzi ix-xogħol nirringrazzjaw lin-negozjant dal-pajjiż. Fix-xogħol nirringrazzjaw in-negozjanti biżlin. Mistoqsi x'għamel bħala assistent parlamentari De Bono wieġeb li huwa dak li tqabbad jagħmel wettqu. Stieda l-assistenti parlamentari kollha wara minn minnhom għamel liġi kif għamilt jien. Jiena l-main task tiegħi bħala assistent parlamentari kien li nagħmel il-liġi tal-finanzjament tal-partiti. Jekk tista' tara d-data ta' din l-ittra hija 15 Settembru 2012 fejn jien bqajt niġri wara din liġi. Franco De Bono tkellem ukoll dwar kif kien trattat kemm minn Laurence Gonzi u kif ukoll mill-Partit Nazzjonalista. X'ħassejt jien naf, minn xi xaddew jien naf, ħanajdlek Norman li jkollok l-ideat tiegħek, li jkollok jekk noħodlok 1000 euro nista' ntihomlok lura. Jekk noħodlok 1000 euro nista' ntihomlok lura. Jekk noħodlok miljun euro nista' nirrestitujulek. Per jekk nisraqlek l-ideat tiegħek, nikkundannak u nieħu l-mertu tagħhom jien. Dak qed nipprova nneħħilek id-dinjità tiegħek bħala bniedem. Jisħaq lil poplu daq l-istil ta' tmexxija ta' Laurence Gonzi. Però rajna affarijiet ta' krudeltà minn Dr. Gonzi, Però rajna affarijiet mhux ħelwi minn naħa tiegħu. Tajjeb u l-poplu daqu. De Bono tkellem dwar in-nuqqasijiet fil-qasam tal-ġustizzja u l-intern fi żmien li kien taħt it-tmexxija ta' Carm Ifsud Bonnici. Taf fuq x'issemmili ta' Carm? Bena bini tal-qorti fi żmien u kellu jwaqgħu. Taf fiex issemmili dawk in-nies illi kienu qed jiġu arrestati għax il-pulizija ma kellhomx tejżer qed biċċu qatluhom. Taf x'issemmili fuq Carm dawk in-nies li kienu l-ħabs u mietu f'ċirkostanzi suspettużi. Taf x'issemmili dawk in-nies li ma netawx id-dritt tal-avukat. Dawk saqsini fuq Carm. De Bono tkellem ukoll dwar dak li ġara nhar il-ġimgħa fil-għaxija fejn Simon Busuttil beża jiffaċċjah f'dibattitu. Jiena kont lest niddibatti, ma kellix li kien diffikultà, però il-Simon Busuttil ix-xil jgħidu, ġejt inta u toqgħod tinterrompin. U ġib l-ħmerijiet. U s-sor għandis, in-nies taf x'interesshom. L-gvern waqa' dik qed tippruvaw taħbulu telespettatur intom. Intom qed tippruvaw qed tippruvaw taħbulu. Ma jafux in-nies li gvern waqa'. Le, għax ma qed tippruvaw taħbuha. Intom qed tippruvaw. Konna nieqfu x'qed jgħidu li għandna nieqfu nkomplu wara l-break. De Bono semma wkoll kif kien trattat mix-Xandir Nazzjonali minn meta ddikjara li mhux se jappoġġja lill-Gvern fil-budget. Minn meta jien iddikjarajt se nivvota kontra l-budget, Alan Bates ġie mistieden darbtej biex taljina u jien qatt